Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borċ indirizzaw konferenza internazzjonali li qed titlaqqa fil-Gżejjer Maltin dwar l-irwol tal-Ombudsman. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela stqarr li l-istituzzjonijiet Maltin illum huma aktar b'saħħithom u indipendenti minn qatt qabel. Irrimarka li fil-pajjiż sar progress sinifikanti fl-iżvilupp tas-saltna ta' dritt. Iddeskriva l-Uffiċċju tal-Ombudsman bħala istituzzjoni li tirrifletti responsabilità u l-ftuħ fis-soċjetà kif ukoll bħala pilastru tal-ġustizzja. Dr. Abela nnota wkoll ir-riformi li twettqu fl-aħħar snin f'dan ir-rigward ġew rikonoxxuti mill-istituzzjonijiet Ewropej fosthom il-Kummissjoni Venezja tal-Kunsill tal-Ewropa. Indirizza l-istess konferenza l-Kap Nazzjonalista Alex Borċ. Dr. Borċ saħaq li s-setat tal-Ombudsman għandhom jissaħħu bilan li jiġi evitat li rapporti tiegħu jibqgħu fuq l-iskaffa. Għall-kuntrarju, Dr. Borċ qal li l-Ombudsman għandu jkollu rwol b'saħħtu, indipendenti u effettiv biex ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu jiġu implementati. Qal li għandu jkun hemm kumitat speċifiku fil-Parlament li jara li rapporti tal-Ombudsman ma jgħaddix ċertu żmien minn fuqhom. Min-naħa tiegħu l-Ombudsman l-imħallef emeritu Joseph Zammit McKean istqar li governanza tajba għandha tissarraf fit-trasparenza u f'teħid tad-deċiżjonijiet li ma jeskludi lil ħadd. Tkellem ukoll dwar l-importanza tal-ħeffa fis-servizz lill-pubbliku, l-ugwaljanza u l-inklusività. Innota li l-istituzzjonijiet tal-pajjiż għamlu differenza pożittiva f'ħajjet in-nies.